Xinu ma l-isfidi ewlenin li l-Unjoni Ewropea se jkollha qudiemha fix-xhur li ġejjin milli fadal għal din is-sena, waqt nibdew Novembru l-miliet u tisparixxiha se nkunu nafu kif għaddit sena oħra. Imma mbagħad is-sena ddieħla bla dubju l-2017. X'inhu huma l-isfidi li l-Unjoni Ewropea ser tiffaċċja. Fost il-ħafna hemm żgur l-immigrazzjoni, però biex irien aktar dettalji dwar dan, miegħi fl-istudio għandi l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew, Dottor Alfred Sant, nsellimlek. Nsellimlek, nilgħek magħna. Kollha se? Jiena tajjeb, grazzi nispera li int ukoll. Għaddejjin. Għaddejjin, eżattament. Mela, l-isfidi ewlenin, naħseb l-immigrazzjoni se tibqa' problema, però fl-opinjoni tiegħek. Hemm sfidi oħra. Xi sfidi oħra se jkun? Eżempju, kif se jiġri biex tieħroġ Renju Unit l-Ingilterra mill-Unjoni Ewropea. Se jkun hemm ħafna u ħafna battibekki, m'hemmx dubju. Il-Renju Unit se jissottometti t-talba tiegħu biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea fl-ewwel nofs tas-sena d-dieħla, ġifieri meta l-Presidenza tkun tal-Unjoni Ewropea f'dej Malta. U għad hemm mistoqsijiet kbar dwar kif tista' tiġri din il-ħaġa, x'inhu l-implikazzjonijiet, x'inhu l-konsegwenzi għall-Ewropej u għall-Renju Unit. Wkoll kif jistgħu jinnegozjaw bejniethom ħalli jaslu għal xi forma ta' ftehim. U hemm diffikultajiet kbar jidhru ċar minn issa. Mbagħad kif qed tgħid int, hemm il-problema tal-immigrazzjoni li għadha mhix riżolta. Kemm tal-immigranti li jinsabu fl-Unjoni Ewropea, kemm tal-immigranti u r-refuġjati li qed jippruvaw xorda waħda jidħlu fl-Unjoni, kif se jkun hemm maqda dwar dis-sitwazzjoni. Hemm il-relazzjonijiet mar-Russja illi għadhom staġnati anzi ikkoppati sew. B'ċertu ammont ta' diżgwit bejn żewġ naħat li għadu għaddej u qed jikber xikultant. Għandna mbagħad il-fatt li t-terrorizmu għadu itektek. U qed itektek b'mod li jekk mhux se jkun hemm miżuri ta' sigurtà fuq livell Ewropew li jkunu tassew effettivi, jista' jerġa' jixpakka mill-ġdid. Dil-ġimgħa u l-ġimgħa ta' qabel inqabad terrorista fl-aħħar mument kien ġej mis-Sirja fil-Ġermanja, imnalla kienu refuġjati Sirjani oħra illi urewħ u qabdu għax kuma kien jibqaddej u kien jagħmel dak li kellu jagħmel. U kien hemm ukoll attakk pereżempju fuq pulizija fil-Belġju li jaħsbu li wkoll ġej mit-terrorizmu. Ġifieri hemmhekk hemm bżonn li l-Ewropej ikollhom politika li se tkun effettiva tassew għax inkella għall-ħares qatt jerġa' jkun hemm repetizzjoni ta' dak li ġara f'Pariġi u dak li ġara f'Brussell is-sena li għaddiet u s-sena ta' qabel. Mbagħad hemm ukoll l-isfida l-oħra, l-ekonomija Ewropea kif se timxi l-quddiem. Għada ma ngħidulx staġnata, ma mhux għaddejja bir-ritmu li wieħed kien jistenna. Il-qat għadu qawwi għalkemm beda jonqos, imma speċjalment il-qat fost iż-żgħażagħ għadu qawwi ħafna. U ħafna mill-impjiegi li qed jinstabu ma jidhrux li huma impjiegi sostenibbli li se jdumu għal żmien twil. U dan qiegħed joħloq dejjem aktar diżgwit fost l-elettorati u l-popli. U ma ninsewx li ġejjin żewġ elezzjonijiet qawwija kbar importanti fil-qalba tal-Ewropa s-sena d-dieħla. Għall-kanċellerat Ġermaniż u għall-presidenza Franċiża li huma żewġ pajjiżi issa la tela r-Renju Unit l-aktar għandhom profil fl-Unjoni Ewropea. Però mill-Unjoni Ewropea nerġa' immur dwar ir-relazzjoni bejn Russja u l-Unjoni Ewropea. Kemm hu inkwetanti l-fatt li anki kellu meeting Putin fi Franza u ma marx u ħassara fl-aħħar ħin, isu ma rridx ipoġġi Putin fuq il-mejda ta' diskussjoni, ma nafx hekk issu kif vjaġġ. Ma rridx ipoġġi Sirja fuq il-mejda diskussjoni. Ma rridx ipoġġi Sirja, eżatt. Kemm inkwetanti din imma inkwetanti f'da sens illi donnu mhux qed jinstab triq kif jitkellmu bejniethom u jiftehmu. L-Ewropej minn naħa, ir-Russi mill-oħra u ngħidin ukoll l-Amerikani. Il-kwistjoni ta' Sirja qed tifridhom bil-kbir. Kif għandha tiġi riżolta, ma jinnaħseb imbagħad x'inhu huma l-interessi wara dawn iċ-ċaqliqiet. U li l-Ewropej u r-Russi u r-Russja jsibu ruħhom fuq pożizzjoni li mhumiex qed jiftehmu u ma jistgħux isibu kif jiftehmu, inkwetanti. Ewwel netta xi r-Russja hija potenza qawwija kbira ħafna. U hija parti mill-Ewropa ngħidu xi ngħidu.
U t-tieni, għax naħseb illi iż-żewġ nagħad għandhom ħafna żbalji. Għamlu ħafna żbalji, għandhom ħafna tortijiet, ovvjament ma rridux jaċċettaw. Fuq kollox, kif se tiġi riżolta l-kwistjoni tal-Ukrajna u kif se tiġi riżolta l-kwistjoni tas-Sirja. Fuq l-Ukrajna il-fatt illi r-Russja ħadet il-Krimea f'idejha mhux qed tiġi rikonoxxuta mill-oħrajn hija problema kbira ħafna. Fuq is-Sirja l-problema kbira l-oħra hija kif se jġibu ruhom mar-reġim mal-gvern ta' Assad fis-Sirja. Ir-Russja determinata li tibbekjaħ issa qed naraw sal-aħħar, l-Ewropej jridu jneħħu lill-Assad min-nofs biex jaslu xi forma ta' ftehim ta' riżoluzzjoni tal-kriżi Sirjana, l-istess bħall-Amerikani. Ma mhux qed jiftehmu, mhux qed jaqblu, u sadattant it-terrorizmu li qiegħed jinħema mill-estremisti Iżlamiċi qed isib modi kif jiżgiċċa mill-ingassa li kienu qed idaħlu fiha, kemm ir-Russi u kemm l-Amerikani. Mbagħad fuq dak kollu għandek il-problema kollha tal-enerġija. Il-pjani kollha li kienu qed jagħmlu l-Ewropej u r-Russi biex jibdew iġibu l-enerġija mir-Russja permezz ta' pipelines, eċetera, tinsab iċċassata bħalissa. Inkwetanti għax issemmiet anki din il-ġimgħa illi r-Russja seħet ir-Russi jmorru lura pajjiżhom mill-Ewropa. Din vera, allura meta qed ngħid isma' liċ-ċittadini tiegħi ejjew lura pajjiżna, pajjiżkom, Russja, idħlu fir-Russja, xi fisser ġejja gwerra? Ma nistax nagħlek xi tfisser, qed nista' ngħidlek li hija stramba ħafna. Li għajna wej, inkwetanti, għax kun qed iżżid ċerta ansjeta, ċerta tensjoni. Ma nemminx illi il-tip ta' problemi li hemm bejn l-Ewropej, l-Amerikani u r-Russi jiġġustifikaw gwerra fil-moment preżenti, wara kollox gwerra għal xiex. Ma jidher illi l-gvern Russu qed iħoss illi qed ikun medded, qed ikun imminat mill-mod kif qed jittrattaw l-oħrajn, għandu raġun, m'għandux raġun. Tista' tgħid ħafna fuq naħa u fuq oħra, naħseb li bħalissa ftit prudenza tkun aktar stmata f'dan sens. Rajna fl-aħħar ġanet kif edna l-ufta migranti qed jippruvaw jidħlu fl-Unjoni Ewropea mill-vant tal-Ewropa. Kif se jaffettwa lil Malta li diġà hija mobbija aħna mobbijin diġà bel-ufta migranti? Taħseb inkunu affettwati? Kienu deħlin mill-vant tal-Ewropa, imma fil-ftehim li sar bejn l-Ewropej u t-Turkija, dik il-mewġa li kienet dieħla mill-Greċja u mill-Balkani fuq mill-Greċja waqfet. U kif kien previst, qed iddur lejn l-Afrika ta' fuq. U bdew tilgħin issa mill-Afrika ta' fuq lejn l-Ewropa. Inkun ngħidu nitkellmu ċar. Malta ma tantx ġiet affettwata fl-aħħar snin. L-immigranti regolari tilgħin mill-Afrika ta' fuq kollha spiċċaw l-Italja. U għod minnom forsi reġaw ġew Malta meta nataw il-biljett li ħalihom jgħixu fl-Ewropa għal xi żmien. Imma il-problema qed tkun fuq l-Ewropa kollha kemm hi. Tilgħin dawn l-eluf, jew hemm ċans li tilgħu dawn l-eluf ta' immigranti mill-Afrika ta' fuq fejn ma hemmx ċans veru li jsir ftehim bħal Turkija. Qed ikun hemm ħafna mwiet fuq il-baħar li mhux aċċettabbli, mhux assolutament disgustanti li tkun taf li hemm umani bnedmin qed jerqu jippruvaw jaslu fl-Ewropa. U mill-ġdid, quddiem din is-sfida, l-Ewropa għadha lura milli kollha risposta tajba. Veru illi dal-aħħar ġimgħat il-Frontex, ma nafx tiftakarix l-organizzazzjoni li kienet tuħsib il-borduri tal-Unjoni Ewropea, issaħħet inbidlet u saret Coast Guard Service tal-Ewropa. Inatawla fondi u apparat, għadhom lura, għadhom primittivi, ma bdew. U din se jkollha s-saħħa li tidħol kull fejn ikun hemm xi forma ta' kriżi bħala Coast Guard, dan qatt baqala bżonn ta' ħafna aktar riżorsi u ħafna aktar nies biex kont tista' taħdem, u naħseb li qatt baqala wkoll bżonn tal-aċċettazzjoni tal-pajjiżi kollha. Għax se jkollha l-poter li jekk pajjiż ikollu kriżi fil-fruntiera tiegħu u ma jitlobx għall-għajnuna u jkollu bżonn di l-għajnuna, tista' tidħol fuq u ġifiri fuq il-pajis, fuq il-fruntiera tiegħu. Jekk jibqa' ma jaċċettax, imbagħad qatt tuħ miż-żona ta' Schengen. Ġifieri għandha ċertu poter. Kemm se tkun effettiva fi żmien li ġej, wieħed ma jistax jgħid, imma lanqas huwa avvanz fil-mod kif tmexxi l-politika tagħha dwar l-immigrazzjoni l-Unjoni Ewropea bħalissa. X'tagħti inkellmek fuq il-suġġett ieħor, kompetizzjoni diretta illi għandhom il-bdiewa u r-raħħala tagħna.
komprensjoni diretta minn pajizi ta' l-Unjoni Ewropea. Statta fatt huwa l-kompetizzjoni li l-bdiewa tagħna għandhom minn Qallija, pajjiż veru viċin tagħna. Ma dan issa żdiedet ukoll il-kwistjoni tal-embargo Russu fuq prodotti agrikoli ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, eċetera. Kif qed taħseb li qed jiġu affettwati l-bdiewa u r-raħħala Maltin u l-Awċin dawn l-iżviluppi li qed iseħħu f'dan il-qasam? Naħseb li hemm żviluppi oħra li qed ikunu ħafna aktar kruċjali għalihom. Pereżempju, meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, kien hemm sforz biex ħafna bdiewa jidħlu fil-koltivazzjoni ta' dwili għal forom ta' ambit oħra. Issa li ġara huwa li għamlu għad il-ħaġa imma ħafna minnhom id-dwili li daħlu issa waslu fit-tmim ta' ħajjithom u jiġu jibduhom. U m'hemm strutturi li jgħinuhom jagħmlu din il-ħaġa jew li jgħinuhom matul l-aħħar snin biex jagħmlu għad il-ħaġa. Hemm il-problema ta' pereżempju kif qed jitwassal ix-xogħol tal-bdiewa għand il-konsumaturi u hemmhekk tidħol il-kompetizzjoni forsi inġusta minn Qallija, dik għadha mhix trasparenti biżejjed. U hemm ukoll speċjalment f'Għawdex problema oħra. F'Għawdex dal-aħħar kont f'azjenda tal-bdiewa illi qed ittejjeb il-prodott tagħha. Tagħmlu prodott tipiku Għawċi jew Malti u allura tkun tista' tikkompeti fuq dik il-bażi. Imma waħda mill-problemi li qed isibu hija li mhux qed ikollhom artijiet biżejjed. Mhux għax ma jeżistux l-artijiet, għax kienu ħafna artijiet tajbin għall-bdiewa li mhux qed jintużaw. U li m'hemmx mod mid-dehra sa issa kif jintużaw. U allura hemmhekk naħseb illi fost il-problemi li se jkollna fi żmien li ġej biex il-prodott tal-bidja tagħna jieħu l-ispazju tiegħu l-identità tiegħu il-mod kif jippreżenta ruħu li jkun differenti minn daħat ieħor. Allora hemmhekk ikun jista' jagħmel il-prezz differenti jew il-preżentazzjoni differenti li tiġbidlu x-xerrejja leħ. Pereżempju l-imbit, għadna kemm semmejna dwili, imbit tal-gżejjer. Bħala mod kif inti jekk inti tħobb l-imbit. Tagħmel differenza bejn imbit li ġej minn gżira u l-imbit li ġej minn pjanuri kbar. Allora hemmhekk qed toħloq identità oħra u qed issib m'iżejjix minn għandek għax inti jien. Għadna lura minn din ħaġa u jekk il-bidja tagħna se tibqa' ħajja, hemm bżonn li nimbuttaw dejjem aktar fuq daw il-linji li jista' jżommuha kompetittiva fil-qafas tal-Unjoni Ewropea. X'taqt nitkellmu dwar l-aħħar suġġett għallum. Kif tħares l-Unjoni Ewropea lejn l-evażjoni tat-taxxa? Dew net l-Unjoni Ewropea m'għandix kompetenza dak li għandu x'jaqsam mat-taxxi. Jiġifieri t-taxxi, il-mod kif tista' tjat-taxxi, għanabluħa ċara. Tneħħi l-VAT u tneħħi ċerti sisa u prodotti u taxxi tad-dazju, dak għanda. Imma fuq l-income tax, fuq taxxi tad-dħul, jew taxxi tal-kumpaniji li ħadsu l-kumpanija, dik m'għandix kompetenza, għax kull stat imexxi lilu nnifsu. Imma, żewġ affarijiet meta humu każi u jidru lampanti, bħal fil-każ tal-LuxLeaks, me dak l-iskandlu tal-Lussemburgu ma' pajjiżi oħra ma' gverni oħra jgħaddilhom it-taxxa, jmorru għandu jgħaddilu t-taxxa bla taxxa. Jew tal-Panama, tal-karti tal-Panama, fej ħafna individwi jirranġaw kif jirranġaw biex jpoġġuhom f'accounts tax havens il-ġenna tat-taxxa u jirranġaw biex ma ħalsux taxxa. Hemmhekk għam kjas politiku. Għam kjas politiku għar-raġuni li dal-aħħar snin dejjem austerità, dejjem nissikkaw ċinturin fl-Ewropa konna. Nies komuni u aziendi żgħar iħallsu t-taxxi għax kulħadd jaffeq qiegħdin u l-kbar jew l-vantaġġjati bħala nies jiħilsuha. Skandlu u għamet imbagħad anke l-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni li tittarax tagħmel. Imma bad kien hemm punt ieħor. Daħlet l-idea mbagħad u għadha issa qawwija illi jekk pajjiż jew jekk kumpanija tibbenefika minn ċerta taxxa speċjali li jippermettilha tevita it-taxxi li titħallas billi tmur ċertu pajjiż jew fihom kif għamlet Apple fl-Irlanda pereżempju, dik mhux fair. Għax jekk ifisser il-kompetizzjoni fis-settur tagħha, il-kompetituri tagħha għandhom żvantaġġ. U hemmhekk ir-regoli Ewropej huma ċari. Ma tistax tagħti għajnuna tal-istat biex tippermetti kumpanija ikollha vantaġġi fis-suq fuq kumpaniji oħra. Allora hemmhekk diħla bil-kbir sal-Kummissjoni Ewropea qed tuża l-argument li ma tistax tiċċarġja taxxa preferenzjali ħalli tgħin il-kumpanija tevita t-taxxi
biex tajt isma dik ħażina u allura titreġġa' lura. U hemmhekk deħlin bil-kbir u bil-qawwi u għandhom l-appoġġ tal-Kunsill tal-Ministri u għandhom l-appoġġ ukoll tal-Parlament Ewropew għax kulħadd jara stramba u mhux fair li kumpanija bħal Apple li tagħmel il-biljuni tal-profit ma tħallas ċentesmu wieħed. Ma tagħmilx sens. U allura hemmhekk deħlin bil-kbir u jgħidu li għandhom dritt jagħmluha għax din it-tip ta' maniċċ u għamaniċ li jwassal biex kunem għajnunit tal-istat li jgħet jipermettu kumpanija wahda tiħu vantaċ fuq ħattijħor permess tal-arranġamenti tal-taxxi li tagħmel u dik hija mhux permessa mir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Grazie, Dr. Sant, il-komplement tal-weekend tajjeb. Na nintaw jekk għalajt 15 oħra, però ma' Dr. Sant ukoll qed ikollna links kważi kuljum fil-programm tagħna meta jkun Brussell jibatilna xi risposti għad-domandi li intom tibatu info@kalamita.com. Grazie, Dr. Sant. Nitkellmu issa dwar l-iskeda ta' Wan u Joseph Ketkut jgħidilna f'sa informazzjoni dwar il-programm ta' għada aranissa. Nsellim le. Ekku, nsellimilkom, eżist l-Ispettur Kalamita, Iva. Jekk inti tolqot ukoll il-ġog tisfel, il-mandibil ta' fuq il-ġog. Il-wasl. Dental lab. Elmu dwar il-wasla. Il-wasla.